għall-ewwel rokna tagħna Mattejus Grasso miegħi fl-studio. Kif inti Mattejus? Ejja, pożittivi jridu nkunu. Pożittivi, ma tantx Pożittivi mhux bil-virus. tajba dik il-kelma bħalissa. Mhux bil-virus sa fejn. Ekku. Ħadd ispjegana naqra fuq xi ħadd kellimna x'inti semmejt il-kelma azzjoni u għandek 100 miljun elf raġun illi l-azzjoni nsibuha f'ħafna kliem oħra. Ekku, u iktar minn hekk insibuha bl-Ingliż, jiġifieri azzjoni bl-Ingliż tiġi action u nistgħu nsemmu satisfaction, interaction. Il-kelma action minna nifisha turik illi inti biex tasal għal xi ħaġa trid tieħu l-azzjoni. Tajjeb ħafna illi naħsbu fil-pozittiv, illi ngħidu pereżempju jiena rrid intejjeb saħħti, jiena rrid ikolli aktar enerġija. Però x'għan nagħmel fuqha? Eżatt. Mela ħanetlaq minn punt, u dan huwa vera importanti. Jekk ma jibdiex kollox minn hawn, diġà weħilna. Mela għandek min jgħidlek pereżempju jiena rrid innaqqas l-uġieħ. Dik hija negattiva minn nifisha. Għaliex? Għax uġieħ. Għax dak li jkun qed jiffoka fuq l-uġieħ. Aħna jridu dejjem, issa di vera taddaħ, fl-industrija tiegħi pereżempju. Psychology, ju. Ma mhux bħalek int. Fl-industrija tiegħi ħafna nies jgħidu pereżempju rrid nitlef il-peace. Il-moħħ ma jħobbx jitlef. Il-moħħ iħobb jakkwista. Mela. Kemm ikun aħjar minn hawn ġew stess ikun l-ewwel ngħid jiena rrid inġib in-nifs. Jiena rrid inġib il-figura li rrid. Meta l-ġisem ħanajdulu ir-rid, għandi bżon, eccetera, ħajprova u normalment ħajjer nexxielu jikrea idejat ta' x'tista' tagħmel. Imma bl-idejat biss ma ħana naslu mkien. Tajjeb, mela. L-ewwel ikun ħsieb pożittiv. Imbagħad tiġi l-idea u normalment moħħok anke ġieli waqt l-irqad. Ma nafx inti stef ma jinġi l-nqum. Ħafna il-laħwa xieħloq, nix idea tajba dik. Għax moħħna jkun jibqa' dej. Moħħna jibqa' dej 24/7. U imbagħad però irid ikun hemm l-azzjoni. Mela isma' jiena beħsiebni nibda nieħu ħsieb saħħti. X'se nagħmel millum? Ħanċappell l-istef ħammorru jogging, ħanċappell l-istef ħammorru ġo xi gym, ġo xi studio, xi ħaġa. Ħanibbukja ma' coach. Ħu l-azzjoni. Ixili. M'hemmx procrastination. Ma iktar ma toqgħod tewden u taħsibha imma x'hekk. Normalment. Jew inkella Mattejus nistennew li xi ħadd ieħor jagħmlilna kurat. Jew nispiċċaw nagħmlu kif jagħmel ħadd ieħor. Jekk ħadd ieħor sejjer il-ġim u iwa ħammur. Jekk ħadd ieħor mhux sejjer naqta' qalb. Tal-moda, proset. U dif kollox fil-ħajja, ġifieri anke illum il-ġurnata qed nitkellmu fuq ħafna dibattitu sħiħ fuq ċertu drittijiet u mhux drittijiet ta' dak li jkun. Jiena nista' jew noqgħod ċiċċibeqqi nistenna l ħadd ieħor jieħu azzjoni għalija. Eżatt. Jew ħanesprimi l-opinjoni jien, ħanesprimi s-sapport tiegħi lil min forsi qiegħed jew għandu idejat simili għal tiegħi. Jew kif qed ngħidu f'dak il-każ jekk ħanħawdu ċiċċibeqqi ma jsir xejn bad sa xoqgħdu nibku xortina. Wara jista' jiddispeċini ara jien m'għamilt xejn, ara jien qas tkellimt, ara jien ħallejt kollox għaddej. Mela irridu nkunu hemm aħna li nieħdu l-azzjoni. Żgħira kemm żgħira. Imqarb bniedem tgħidlu isma' pereżempju Stef, proset tal-programm, ejtejja di. Ma nafx minn bata, maħseb mis-sema, għax kell ġurnata ħażina imqar proset tal-programm tagħha tellatni mola s-sema. Jekk aħna ma nagħmlu xejn ma tgħidux ngħidu għax pereżempju Stef iddejqet jew Stef qed nara nkwetata, għamel xi ħaġa. Eżatt. Ovvjament ġib eżempju bik. U jekk ma inti semmejt issa li nagħmlu xi ħaġa l-ħadd ieħor li hija xi ħaġa sabiħa immens, imma għamel xi ħaġa li kien nifsek ibda minnek innifsek għid jiena ħanaqbes għad-drittijiet tiegħi. Jien nixtieq ngħix iktar healthy, nixtieq nikol iktar healthy. Mela nibdew minn nfusna għax imbagħad ir-riflessjoni hija ripple effect. U ħanżet naqra miegħek jekk pereżempju di vera interessanti kont smajta ilu naqra u vera kien toġbitni bqajt inżomma. Jekk pereżempju jiena nixtieq li kolli ħwejjeġ iżbaħ, l-ewwel li rrid nagħmel ukoll li ngħid grazzi ta' ħwejjeġ li għandi bħalissa. Grateful, li tkun grat. Il-gratitude jgħidula bl-Inglis. Għara kemm sabiħa. Li inta prezza li għandek diġà isibu li jiftaħlek il-bibin biex takkwista aktar u aħjar minn dik il-ħaġa. Ġifieri min pereżempju jgħid isibu fost l-oħrajn minn anke għandu ċertu flus mhux ħażin, tipikament jirringrazzja l-Alla jew in-natura ara fiex dak li jkun jemmen. Illi jgħidlu grazzi tal-flus li għandi bħalissa. Għax like attracts like jgħidu. Tajjeb, jiena u inti kieku ma nħobbux niċċajtaw. Jew pereżempju kieku jiena stramp. Ma neħux gost niltaqa' miegħek għax inti dejjem sinċira, dejjem simpatika. Ħadd ieħor jitiġri lili, iberraq li tnejblik raħ jgħidha ħin kollu jitħaqda ma joċċ għalija. Insib jgħid li hekk lili wkoll. Isek bela dejjem titħaq. Like attracts like. Ġifieri jekk aħna rridu xi ħaġa
iktar mill-li għanna diġà, irridu l-ewwel ngħidu grazzi lill-natura, lill-mulej, jara biex dak li jkun jemmen u dak kif taħdem. Għax kultant nintilfu f'dak li nixtiequ ma napprezzawx dak li għandna bħalissa għax aħna m'għandniex kollox ħażin. Għandna ħafna affarijiet sbieħ, għandna nies li nħobbu li sfortunatament moħħna dejjem jaġġel naraw x'ħan akkwistaw u ninsew dik hemm saying bl-Ingliż u vera hija waħda mill-mottos tiegħi jiena. Meta toqgħod titpexpex tħares fis-sema bil-lejl biex tara l-istilel u tinsa tħares lejn il-qamar illi tant huwa kbir u qed idawwallek is-sema biex tara l-istilel. Tajba tal-bliet. Jiena ħanejt oħra miegħek. Min imqaret jara dan il-programm illum ifisser illi għandu d-dawl tajnieh, għandu d-dawl elettriku, probabbli għandu xi siġġu jew xi putruna biex jara t-television, għandu t-television, għandu idneħ biex jisma' u għajneħ biex jara. Ġifieri diġà il-bażiku għandna żgur u għandna aktar mill-bażiku kemm hawn min jixtieq għandu mqar television. Tajjeb, ġifieri jekk aħna ma nibdewx bi ngħidu grazzi għalli għandna u li tgħid grazzi azzjoni minn għannifisha, tajjeb, ma nistgħux nippretendu li ħankunu kuntenti. Għax l-iktar nies fl-opinjoni tiegħi imdejqin huma dawk in-nies li għandhom x'għandhom ma japprezzaw xejn. Flok ma jgħidu grazzi tal-li għandi diġà ħanaċċettaw nilqa' aktar, le, dika sewwa mela Stefan da żewġ putruni jien għandi waħda qabel ma jkolli żewġ putruni mhux ħankun kuntenta. X'idwejja. Ekku. Però kollox jibda mill-azzjoni. U ħanamel serkil kbira issa. Da kollu li qed insemmu jerġa' jorbot mal-fatt illi aħna rridu niddeċiedu. Mela, ma nistax jien noqgħod ċiċċibeqqi. Jekk jiena qed noqgħod ngħid kultant newden għax saħħti mhix tajba, għajma lem, għajma law. Ma nistax nippretendi illi xi ħadd ħajfejjaqni hekk billi ma nagħmel xejn. Alla jgħidlek isma' jiena provajt. Ejlilek innifsek biex Alla jgħinek. Dik il-kelma, eżatt, ġifieri kien hemm storja kienu ħobbu jirrakkontaw li kien hemm qed jereq ġew bil-helikopter u qalulu ħasbex ejja ħansalvawk għax le jiena Alla ħajsalvani u helikopter telaq. Ġib l-ajruplan u qalulu ejja u lejra Alla ħajsalvani. U batnit? U fuq għallu mulej kif metnix, għetlu batlek helikopter u aeroplan xritt iktar. Ġifieri jekk aħna ħanalqu għajnejna u nippretendu li l-manna ħataqa mis-sema. L-affarijiet ma jsiru. Għandna ħafna għajnuna jibda minn programm bħal tiegħek sa tobba avukati li hemm bżonn, ma għajnuna titfittixa u titfittixa. Eżatt. Ħanifqu għal-waqfa u nkomplu niddiskutu. Ibqgħu hemm. Mattejus, sa nibdew nagħtu ftit eżempji ta' azzjoni. Ekku, mill-paroli ħanaddu għal-fatt. Eżatt. Mela, ikun hemm bniedem illi jgħidlek pereżempju jiena ddeċidejt illi intejjeb saħħti u ħanibda minn innifsi u ħanibda mid-dar. X'ħan nagħmel? Mela ħaniftu naqra l-kabord u l-friġġ u ngħidu hawnhekk. X'hawn milli naf jiena l-inqas li naf li qed itellifni. U dak jew ħantih lill-food bank, jew ħantih karità, però l-importanti ma nkun smaħx jien. Anyway, jiġifieri le billi aħna l-itfal ngħidulhom kulu għax hawn ħafna tfal tal-Brażil imutu bil-ġuħ. Guilt trips. Kil-tifel tal-Brazil, mit ħatamillu l-ebda pjaċir, għax kieku iwa. Ġifiri, anyway, dak suġġettiv. Tajba di, Issa, il-likwidi, dak il-likwidu li isu il-ma mhuwiex ideali. Ġifiri, hemm diversi xarbiet illi mhux biex inselmuhom. Illi dak li isu il-ma mhuwiex, tajjeb, spirti, ħajn sejħulhom spirti. Naturalment, importanti ħafna li warbuhom lem. Unżommu kemm jista' jkun l-ilma. Illuminajiet, mhux tajb il-laqqas, kulħadd jaf. L-alkohol ovvjament b'moderazzjoni, ġifieri importanti li issa hemm kontroversja fuq l-alkohol hemm min jgħidlek tazza jew tnej ta' ċertu affarijiet insomma m'hemmx ħsara, imma m'hemmx konsensus bil-Malti u ma nafx kelma dan stalik, jekk tittara riżultat malajr. Jew ħadd tagħmel li hemm bżonn tagħmel. Għax tazza mitħamra darba fil-ġimgħa fil-weekend mal-ikel, jiena persuna li nemmen ħafna bil-bilanċ. Imma jekk inti tittara, stalik inti il-willpower tiegħek trid tara riżultat malajr, mela neħħi. Skont kemm tixtieqha malajr u skont kemm hi importanti għalik. Issa, azzjoni oħra hija li niltaqgħu mal-emozzjoni. Mela jiena nista' nikklierja l-friġġ, nista' nikklierja l-kabord, jekk qabel mhux qed nifhem eżatt għalfejn ħanagħmilha, jekk idi tal-moda għax jannar, għax għamlitha l-ġari u għax għamlitha oħti, isni qed nagħmel bħal mos, tajjeb, hemmhekk normalment ħanaqtaw qalbna malaj jew ħaniddejqu malaj. Jiena qed niltaqa' miegħi nnifsi, isma' jiena di għalfejn nixtieq jew għandi bżonn nagħmilha. Pereżempju għandi bżonn nagħmilha għax il-ħwejjex mhux jiġuni. Għandi bżonn nagħmilha xi tabib qed jgħidli sibtlek il-pressjoni, id-diabete, forsi anka uħut minna problemi ta' obeżità u l-koll nafu. L-isptar anka fi żminijiet riċenti
kien mimli baffarijiet, kien każijiet, skużani, ta' nies li anke kienu obeżi. Issa, jekk inti tidħol b'virus l-isptar, iċ-ċans li inti toħroġ minnu qawwi u sħiħed tkun b'saħħtek huwa ħafna aktar milli jekk bniedem ma jkunx b'saħħtu. Allura min kelli l-obeżità mhijiex xi ħaġa ta' maħna ħadd biex niġġudikaw li suppost xatt ma jkunx obeżi fejn tidħol id-diera. Tidħol is-saħħa bil kbir illi fl-obeżità jkun hemm ħafna riski. Allura dak li jkun jekk dik raġuni ta' saħħa jgħid jiena ħanagħmilha għal saħħti għax irid ingawdi l-itfal tiegħi, lill-partner tiegħi, irid ingawdi ħajti, x-xogħol tiegħi. Dika hija deċiżjoni li tiġi minn azzjoni. Issa, għandek min illi huma affarijiet inqas serji, bħal pereżempju isma' jiena ma ddejjaqx kif jien, imma dak il-fatt li mbagħad biex naqfel żarbun hi frustrazzjoni. Ejja ndaru dik il-frustrazzjoni. Fazzjoni jinstana biex innaqqas dik iż-żaq. L-ikel naturali, pereżempju, nista' nieħu azzjoni li minn issa lem mis-supermarket jew minn fejn imur jiena ħanordna ħannixtri ikel li hu naturali. U di għal ħafna nies hija kelma komplessa, ma x'naqbad nażel naturali, illum kollox bil-bex u nifhem. Iktar mu oġġett li għall-inqas jidher illi huwa qrib in-natura dejjem aħjar, mela x'l-aħjar tuffieħa jew ġuż tat-tuffieħa? Mhux hekk. It-tuffieħa. X'l-aħjar għal-mod tal-kelma? Il-patata jew xi pakkett li jgħidlek li dan huwa pakkett bil-patata? Tajjeb xi chips jew xi ma nsemmix biex naħseb kosa ma xi rekla. Il-patata naturali hija in-natura tagħha. U da kollox hekk fil-ħajja. L-aġin, pereżempju, huwa xi ħaġa proċessata ħafna. Int ma tarax l-aġin li jikber kif narawh fil-platt fis-siġarja u nkella fl-eliqi. Allura aħna rridu mmorru għall-iktar affarijiet li hu naturali. Għal-eżempju, ir-ross kumparat mal-aġin, ir-ross huwa ħafna iktar naturali. U nistgħu nibqgħu sejrin hekk. Il-punt ta' kollox ħajibqa' l-azzjoni. Fejn jidħol l-eżerċizzju. Mela, jiena naf li mhux qed niċċaqlaq biżejjed. Jiena naf li pereżempju qed inħoss ajmalem ajmalaw. Irrid niltaqa' mal-emozzjoni tiegħi illi jiena muġuħ. Jekk mhux ħan nirrakkonoxxi li jiena muġuħ, u iwa, issa qed nikber, mhux kulħadd tibati minn ajmalem ajmalaw. Kultant naqgħu f'ċirku vizzjuż ta' acceptance, illi naċċettaw kif aħna m'hemmx tagħmel u issa hekk qegħdin ngħixu f'din il-ħajja pereżempju, ma xi ġifieri taċċetta xi ħaġa li mhix sew. Inti diġà qed toqtol lilek innifsek. U fiha taqta' lajn. Għax imbagħad jekk toqgħod sejjer hekk, ejja nġibu eżempju pereżempju bil-piżejjed. Tgħid u iwa l-ġara aktar qawwija minni, u iwa jiena sab li 4 problemi ta' saħħa li sab 6. Ħa noqgħod nikkonslab minnu. Ejja ngħidu hekk qar minni fis-sitwazzjoni, issa tista' tkun aħjar minni f'kollox dik is-sinjura ta' imma noqgħod nikkonsla x'qiegħda qar minni. It-target personali jrid ikun, tagħmel target tiegħek fejn tixtieq tasal. Aħna rridu nippruvaw. L-ambizzjoni u d-determinazzjoni hu. Ambizzjoni, ġejja minn azzjoni. Eżatt, u determinazzjoni. Ħanitlaq dik. Ħażaqsik mistoqsija oħra. Imma kemm tkun psikoloġikament ippreparat ukoll, inti lew dejtejt niftħu l-cupboards u nbattlu. Jekk għal xi raġuni inti u tagħmilha mdejjaq għax taf li ħatiftaħ il-cupboard u m'intix ħassib gallettina mal-kafè, kemm vera taħdem? Ara, għax dak li jkun f'dak il-każ ikun qed jorbot li qed jitlef xi ħaġa qed nitlef dak li kess. Però jiena l-ewwel minn dik irridu nibdew illi psikoloġikament irridu nkunu determinati fejn irridu naslu. U ekku, mela jiena nista' nara b'żewġ angoli se tara xi tlift il-gallettini jew nista' ngħid grazzi għax issa flok dawk il-gallettini għandi pereżempju l-lews, jiena ħanħossni aħjar, ħanider aħjar, ħankun aktar fit. Ġifiri, oġġett kif tħares liħ. Tajjeb, ġifiri dana u minni ħares il-mandi, u għamil l-kem nishtiq għandi ta' t-silma. Minn flok daw l-affarijiet artifiċjali kollha xi darb il-kemm insib naqra ilma. Din taqa' magħha ta' spiss, li ju għandi ambjent id-dar vera jibes. Luminajjed biss jixtru kemm nixtieq insib flix tkun ilma. U ħadd ieħor jgħidlek ara naqra ilma biss waw. Ġifieri skont kif tħares u skont il-motivazzjoni illi għandek. Issa, fejn jidħol l-exercise, x'tip ta' azzjoni nista' nieħu? Nista' nibda minn sempliċiment mixja, jog, ġirja għall-arja ta' barra. Issa l-arja ta' barra għaw Malta nafu li mhijiex fost l-aħjar sfortunatament. Xorta u fejn nista' nagħżel trumur fil-kampanja għal trumur fuq xi flyover ġifieri hemm il-perikli differenti. Però
irridu nibdew minn ximkien. Issa, imbagħad għandek postijiet attrezzati apposta l-eżerċizzju, jekk hu gyms, jekk huma pools, Veru. jekk huma tennis courts, jiġifieri l-għażla. Anka l-playing fields, illum tmur u ssib il-makkinarju isek qiegħed il-ġim, ġifieri għandna l-opportunitajiet kollha. U rridu ngħidu grazzi, ġifieri l-natura, l-mulej, ara inti dak li kun, ta' għandek bħalissa. Jekk għandi playing field u dik ninqeda bija ngħidlu grazzi mulej, għax volja xtaqt illi xemx u xita immur dejjem, għana ħaqqas qed immur meta hija x-xemx. Meta mhix xita qed nagħmel xi ħaġa oħra mid-dar xi online session. U grazzi wkoll lill-awtoritajiet li jieħdu din l-inizjattiva biex jgħinuna nżommu saħħitna kif suppost. 100%, ġifieri urridu ngħidulhom grazzi u napprezzaw kull pass li jagħmlu fejn ma naqblux magħhom importanti niddiskutu, jiena fl-opinjoni tiegħi dak li ma naqblux miegħu fejn jagħmel sens b'mod xjentifiku għandna nitkellmu, għax iktar dak li jkun ħajta kuntenti daw, jew jaqblu magħna, tilsemma leħnek għalhekk hemm anke unions u ħafna affarijiet. Għax kieku kulħadd xi ċibeqi għara naqra xi fjakassi kunaw fid-dinja kollha. Mattejos, nirringrazzjak minn qalbi, kum miegħi fil-ġimgħat li ġejjin.